Huma 58 il-każi ġodda ta' COVID-19 irreġistrati f'pajjiżna fl-aħħar 24 siegħa. Dan ifisser li total ta' każi reġistrati sa mill-bidu tal-pandemija f'pajjiżna issa qed jammonta għal 29,778. Ta' fil-waqt li l-Ministeru għas-Saħħa ħabbar li bejn it-3 u l-4 ma ġietx irreġistrata fatalità kawża tal-firxa tal-virus. Dan ifisser li pajjiżna ma rreġistra ebda mewta 3 jum f'5 ijiem fatt li ilu ma jseħħ minn nofs Ottubru tal-2020. Għalaqstant, il-vittmi tal-pandemija għadhom qed jammontaw għal 403. Dan fil-waqt li l-persuni rreġistrati bħala mfejqa fl-aħħar 24 siegħa kienu jammontaw għal 41. Bit-total ta' mfejqa ikun dak ta' 28,797. Bil-każi attivi issa jammontaw għal 578. Sa tlieta, it-total ta' persuni li ħadu t-tieni doża ammontaw għal 76,593. Mill-erba f'pajjiżna reġgħu bdew il-lezzjonijiet għall-istudenti tal-middle schools fil-waqt li minn tmiem il-ġimgħa jerġgħu jiftħu il-knejjes għall-quddies.